Sewwieq Malti ta' mutur tilef ħajtu traġikament f'inċident ta' traffiku fi Sqallija. Is-sewwieq kellu 48 sena. L-inċident ġie rrappurtat fil-midja Taljana. L-inċident seħħ il-ġimgħa filgħodu fuq il-highway bejn Sirakuża u Catania bejn il-mutur misjuq mill-Malti u trakk. Jidher li żewġ vetturi kienu qed jinstaqgħu fl-istess direzzjoni meta xi raġuni kien hemm impatt bejn il-mutur u trakk. Sirakuża News irrapportat lil Malti miet mad-daqqa. F'inċident separat, raġel ta' 33 sena minn Taslima qed isofri minn ġrieħi gravi wara li tajjar minn karozza f'San Ġiljan. Brabta ma' dan l-inċident li seħħ għall-ħabta tas-6:15 tal-ġimgħa filgħodu fi triq Dragonara qed jiġu mfittxija 3 irġiel mill-Pulizija tad-Distrett. L-irġiel li x'aktarx huma ta' nazzjonalità barranija laqtu lir-raġel b'karozza ta' tip Fiat Punto ta' kulur abjad, imbagħad ħarġu mill-karozza u telqu jiġru. Kull min għandu x'informazzjoni huwa mħeġġeġ jgħaddiha lill-Pulizija fuq in-numru 119. Għalkemm ma trid jiġi konfermat x'kienu lebsin is-suspettati, jidher li huma ta' karnaġġjon skur.